Tajb, tinqarihom iħud mill-ktieb tal-Levitiku, it-tielet ktieb tal-Bibja. Dan huwa l-iktar ktieb li fih il-kliem attwali ta' Alla. Jiġifieri fil-fatt 33 darba fih naqraw il-Mulej kellem lil Mosè u qallu. Il-kliem attwali ta' Alla, sintendi, ma jfissirx li dan huwa l-iktar ktieb ispirat mill-oħrajn. Mhux hekk, jew rridu nagħtu iktar importanza mill-kitbiet l-oħra tal-profeti, eċċetera, però huwa fatt interessanti dan. Dal-ktieb għandu żewġ temi maġġuri. It-tpattija, dik li bl-Ingliż ngħidula atonement, jiġifieri il-ħtija ta' dnub mottija u kkanċellata, u wkoll il-qdusija, jiġifieri il-ħajja separata u pura. Dawn huma ż-żewġ temi maġġuri ta' dan il-ktieb. Kapitlu 18 li minnu naqraw l-ewwel 5 vrus huwa parti minn sezzjoni ta' 6 kapitli. Illi l-qalba tagħhom huwa illi l-poplu talla irid jieħu ħsieb, irid jagħti każ li l-ħajja personali, morali u soċjali tiegħu tkun kif irid Alla. Mhux skont id-drawwiet u l-prattiċi tal-infidili li fosthom qed jgħix, imma skont il-kelma tal-Alla. U allura dan imissu jiddistingwihom il-kumplament tan-nies li fosthom qegħdin jgħixu. Il-fatt li huma jobdu li Jahwe, il-Mulej Alla tagħhom. Mela Levitiku 18 minn vers 1 sa 5. Il-Mulej kellem lil Mosè u qallu: kellem lil ulied Iżrael u għajdilhom: jiena l-Mulej Alla tagħkom. La tagħmlux bħalma jagħmlu fl-art tal-Eġittu fejn kontu tagħmlu, u tagħmlux bħalma jagħmlu fl-art ta' Kanaan li se noħodkom fiha. Timxux skont il-liġijiet tagħhom. Għamlu skont id-digriti tiegħi u ħarsu l-liġijiet tiegħi u imxu fuqhom. Jiena l-Mulej Alla tagħkom. Ħarsu għalhekk il-liġijiet u d-digriti tiegħi u jekk wieħed jagħmilhom jgħix bihom. Jiena hu l-Mulej, Jahwe. L-aħwa, hemm dmir dover li Alla jitlob mill-bnedmin kollha. U anka minna bħala Kristjani. L-ubbidjenza għar-rieda rivelata tiegħu. Dan hu d-dover ta' kull wieħed u waħda minna. Hawnhekk bħala għaddejja, mhux hekk aħna ngħidu aħna għaddejja, il-siera. U bħala għaddejja, allura rridu nobdu lil sidna u nosservaw kull ma jikmandana. Bħala wlied, aħna wkoll irridu nagħtu każ ta' kull ma jgħidilna il-missier tas-sema tagħna u nisimgħu minnu. Il-Mulej issa ma ħbijiex ir-rida tiegħu, irridu nkunu konxi li ma qatx jaħbi x'irid minna, x'jitlob minna, anzi, għalilna biċ-ċar x'jistenna minna l-koll. U rida tiegħu fejn sibuha hija rivelata fl-Iskrittura imqazza. Hemmhekk Alla rrivela r-rida tiegħu lilna. Fil-fatt lan u tmiem li Alla tagħna kelmtu, lan li kellimna x'inhu biex nobduh. Mhux hekk? X'inhu l-iskop li Rej jippubblika edit, digrit, x'inhu l-iskop mhux biex jiġi obdut u osservat l-istess Alla tagħna kelmtu jkellimna għalfejn biex nobduh. Kemm aħna privileġġjati li regolarment nisimgħu il-kelma tiegħu tinqara lilna. Tiġi spjegata lilna. Dik l-istess kelma illi tirrivelalna r-rieda t'Alla għall-ħajja tagħna. Jgħidilna x'istenna minna. Alla permezz ta' kelmtu aħna privileġġjati regolarment qed nisimgħu tiġi moqrija u spjegata. Imma qed nobdu dak li Alla jitlob minna. Għaliex veru illi l-kol kemm aħna nisimgħu il-kelma, imma dan ma jfissirx illi l-kol kemm aħna qegħdin nobduha, mhux hekk? Jgħidu anke Ġuda sema l-pritki kollha li pritka Ġesu Kristu. L-aħwa, inkunu konxi li fostna hija normali li jkun hawn min jara fil-rida tal-Alla l-ħajja tiegħu, jisma' jitgħallem Alla x'irid minnu, però minflok jobdi jinsa wara ftit. Wara ftit
dak li Alla jitlob minnu jinsih. Aljenat bil-ħwejjeġ mondani kif joħroġ minn hawn jerġa' jibda jaħseb fuq ix-xogħol, fuq it-tissir, fuq il-passatemp u jinsa. Jista' jkun hawn min iġib l-iskużi. Jaf Alla x'irid minnu, però dejjem ikun hemm dik l-imma. Alla jrid da minni imma u ġib l-iskuża u l-oġġezzjoni. Hawn min jinjora l-kelma t'Alla, jinjora r-rida t'Alla, jiġi mhix ħaġa ta' barra minn hawn li jkun hawn minn hekk jisma' x'importani. Ejjew kella hawn min jipprova jawweġ ir-rida t'Alla u jakkomoda għar-rida tiegħu. Alla jgħidlu x'irid minnu ma taqbilx ma dak li jridu għal ħajja tiegħu jipprova jawwiġha u jdaħħalha fil-forma tiegħu. Ukoll hawn min imeri l-Alla biex jieħu ir-raġunu. Alla jgħidlu mod u tibqa' tmeri, tibqa' titteqdi tiegħek bil-fors. U nistgħu ngħidu wkoll ma nafx jekk hux qar minn kollox illi hawn min iwebbes rasu. U konxament jiddeċiedi illi jażel li ma jobdix lill-Alla. Konxament, ma rridx. Ikollu l-istess atteġġament bħalma l-poplu Iżraelit kellu f'ħafna perjodi u anke mod speċjali fi żmien tal-profeta Ġeremija. Iwieġeb hekk kien. Dak li jettinna f'isem il-mulej ma rridux nisemgħuk. Atteġġament bħal dan. Tisma' l-kelma t'Alla, issir taf x'irid minnek, imma tibqa' tgħid ma rridx nobdik. L-aħwa, għandna ħafna eżempji, mulejk m'għandak taħfer u inti tibqa' tgħid le, ma rridx. Il-mulejk m'għandak titlob, nistgħu nagħmlu l-istassija u tibqa' tgħid ma rridx. Le. Ċertament l-aħwa pożizzjoni bħal din ma toġobx il-Alla. Atteġġament bħal dan żgur illi ma jonorax il-Alla. Meta inti tagħmel dawk l-affarijiet kollha u wkoll tiddeċiedi li ma tridx tobdih. L-ubbidjenza tagħna tajjeb li nifhmu li hija parti integrali fil-qalba mill-unur u l-ġieħ li hu dovut lill-Alla. Alla jxtaqlu l-ġid, naqblu wkoll Alla ta' min naduraw ta' min intuħ il-ġieħ. Kif ħanatuħ il-ġieħ? Billi nobduh. Parti integrali tal-ġieħ u l-unur li hu dovut lill-Alla. Malakija 1:6 għallet jitkellem. Liben iweġġaħ il-missieru u l-qaddej l-insidu. Jekk mela jimmissier, fejn hu ġieħi? U jekk jinsid, fejn hu r-rispett lejja? Fejn hu r-rispett lejja jekk kint m'intix qed tobdini? Fejn hu? Għaliex l-ubbidjenza hija parti integrali mill-ġieħ dovut lill-Alla. L-aħwa li nonorawh verament il-Alla, jekk irridu nonorawh verament il-Alla, jeħtieġ li nobduh. All right, importanti din. U Alla meta nobduh jitaxxa. Jitaxxa bina u Alla jitaxxa toġbu l-ubbidjenza ta' wliedu. Wis aktar minn ħwejjeġ oħra. Tifhmu għadin Alla jieħu pjaċir u jtoġbu l-ubbidjenza t'Alla ħafna aktar minn affarijiet oħra. Pereżempju, tiftakru l-każ ta' Sawl, forsi m'hemmx iċ-ċans nidħlu fil-fond, però Sawl għamel ħafna affarijiet u kien konvint li qed jobdi lill-Alla, s-sultan, però ġie Samwel il-profeta u qallu hekk, isema'. Jaqgħu il-mulej jogħġbuh l-offerti maħruqin u s-sagrifiċċji aktar milli tisma' minn leħen il-mulej, ara li tobdi aqwa mis-sagrifiċċju. Sawl hekk minn għalih, hekk kien biżżejjed li offra sagrifiċċji lill-Alla però żgarralu. Żgarralu, għax minn għalih li jobda l-Alla meta fil-fatt m'obdix il-Alla. Alla warbu lil Sawl għax Sawl warrab il-kelma t'Alla. Jiġifieri Alla jobod is-sagrifiċċji tagħna. Jistgħu jkunu aħna ma nofrux annimali, nofru sagrifiċċji ta' tifħir. Jobodhom jekk kemm il-darba l-ubbidjenza tal-ħajja tagħna tkun nieqsa. Okay, ġifieri mhux għax ma jridx jew ma jogħġbuhx is-sagrifiċċji li qed ngħidu huwa li l-ewwel li ma jfittex, l-ewwel ma jħares huwa l-ubbidjenza tagħna. Mingħajra kwalinkwa sagrifiċċju tagħna jiġi bla valur. Bla siwja l-Alla. Għaliex m'hemmx qalb ubbidjenti.
Darba kien hemm missieru li t-tifla tiegħu qalla isma' kien iwissija spiss. Ara ma tmurx fejn il-baħar fuq il-blat għax kienu joqogħdu viċin. Ara ma tmurx hemm, għax ovvjament kien jaf bil-periklu li kien hemm. Darba fil-għodu li fettilla tqum marret waħda bil-moħbis intendi u kif kienet hemm sabet skossi mħar sabiħ u bebbux, tafathom ġo borża, marret id-dar, ferħana b'entużjażmu tathom il-missiera. Ara ġibtlek dispjaċut il-missier qalilha neħħihom le binti. Neħħihom le. Li tobdi aqwa mis-sagrifiċċju. Li tobdi aqwa mis-sagrifiċċju. Alla mhux biss imma Alla wkoll jobod dik l-ubbidjenza li ma taqbilx ma dak li hemm f'kentu. All right, hemm ubbidjenza. Illi ma taqbilx ma dak li hu kmandana, ma dak li hu jrid. Jiġifieri li nkunu żelużi f'doveri varji, okay? Li mhumiex skont il-kelma, mhijiex aċċettabbli lil Alla. Ħanidu eżempju. Ħafna mit-tradizzjonijiet papistiċi tal-Knisja Kattoliku Rumana m'għandhomx għeruqhom fil-Bibja. Naħseb dina ħafna minna konvinti minna m'għandhomx l-approvazzjoni tal-Iskrittura huma invenzjonijiet li daħlu ma' żmien purament umani. U xi wħud minnhom anti-bibliċi, mhux biss. Mela, l-ubbidjenza marbuta maż-żamma tagħhom hija miskerħa minn Alla. Alla ma toġbux. Għaliex hija ubbidjenza għal affarijiet li hu ma talabhomx. Tiftakru l-profet Iżajija x'qalhom meta ġew ħafna sagrifiċċju, min talabkom da minn għandkom? Alla qallet, min talabkom da minn għandkom? La tġibux iżjed offerti għal xejn. Ubbidjenza li ma taqbilx ma dak li hemm fil-kelma tal-Alla, Alla m'għandu jbżonna, ma jridix, ma jaċċettaħiex. Mela. Importanti li l-ubbidjenza tagħna trid tkun skont l-Iskrittura mqazza. Jiġifieri taqbel magħha u regolata minna. Mhux biss trid tkun ubbidjenza ħielsa. Ħielsa u bil-ferħ. Nobdi lill-Alla. Għax verament irrid nobdih. Min qalbi. Mhux għax imġiel bil-fors. Nobdih bil-ferħ. Mhux kontra qalbi u nagħmel il-geddum. Mela mhux nobdu b'mod estern u mbagħad minn ġewwa ribellużi. Ta' minnu ġenitur u tfal jaf xi ġifieri di. Jobduk imma bit-tiżbid blajjat. Dik ubbidjenza żgur li le. Għax mhix ubbidjenza kif irid Alla, mhix ħielsa u mhix bil-ferħ. L-ubbidjenza tagħna trid tkun ukoll l-ubbidjenza devota u ferventi. Mhux nobdi nofs qalb, bla ħajra, b'entużjażmu nobdih l-Alla, bla distrazzjoni, bil-ħeġġa. Din hija t-tip ta' ubbidjenza li toġob lill-Alla. Ukoll Alla toġbu ubbidjenza sinċira, ġenwina. Nobdi bis-sinċerità u mhux b'ipokrisija, b'wiċċ bieħor. Lan jiġifieri, it-tir, l-iskop li jiena nobdi lill-Alla mela m'għandux ikun biex insikket il-kuxjenza u ħossni aħjar. M'għandix nobdi lill-Alla xi gwadan personali jew biex min jafni u jarani iċabċabli u jgħid jara kemm mara tal-mulej. Lan li nobdi mhux dak, irid ikun għan sinċir. Għaliex dak li jħassar ħafna mill-ubbidjenza tagħna huwa li lan tagħna jkun ħażin. L-iskop ġifieri aħħari tagħna jkun żbaljat. Huwa dak iħassar l-ubbidjenza. Thomas Brooks jgħid ukoll min jobdi sinċerament jirsisti biex jobdi kompletament. Fuq l-ubbidjenza sinċira hemm eżempju tal-kontra fil-ħajja tal-Farizej. Vera, kienu jagħtu l-karità, jagħmlu ħafna affarijiet li Alla xi wħud minnhom ordnalhom, però fejn kienu jagħmluhom għal wiċċ in-nies. Ikunu jdoqqu tromba qudiemhom, araħna, dik mhix ubbidjenza sinċira. Mela, nobdu sinċerament. U kif qal Thomas Brooks, min jobdi sinċerament jirsisti wkoll biex jobdi kompletament. Mela allura l-ubbidjenza tagħna importanti li tkun ubbidjenza estensiva. Xiġifieri, kompluta. Ubbidjenza assoluta, mhux
ubbidjenza parzjali, jiġifieri l-ubbidjenza tagħna trid tkopri il-kmandamenti kollha tal-Alla. Mhux xi wħud minnhom, orajt biss, le. Hawn min jobdi lill-Alla, imma jobdih f'dawk il-ħwejjeġ li huma faċli. Hemmhekk iwa jobdih. Imbagħad fejn jiġu l-affarijiet qal, le, hemmhekk m'hemmx ubbidjenza. Hawn min jobdi lill-Alla f'dawk il-ħwejjeġ illi jagħtuh reputazzjoni tajba ma' dawk ta' madwaru. Sakemm qed tobdi lill-Alla biex inti tidher aħjar mill-oħrajn tobdih, però mbagħad fejn hemm ubbidjenza li forsi ma ġiblekx reputazzjoni tajba, anzi, l-ubbidjenza tiegħek li Alla pjuttost iġġi għalli warbuk, hemmhekk le. Din mhix ubbidjenza kompluta, ubbidjenza parzjali. Hekk kienu l-Fariżej ukoll, nerġgħu nsemmuhom, u Ġesu ċanfarhom, isemgħu. Gwajja likom, skribi u Fariżej, ipokriti, l-kontrarju tas-sinċerità. Għaliex taxru n-nanieħ u x-xibt u l-kemmun, imma traskurajtu l-ħwejjeġ aktar importanti tal-liġi, il-ġustizzja u l-ħniena u l-verità. Imma dawn il-ħwejjeġ miskom għamiltu u dawk l-oħrajn ma titraskurawhomx. F'kollox irdu nobdu lill-Alla. Alla bħal kwalinkwa sit ieħor, min għandu l-lavranti jaf, Alla ma jħux pjaċir b'dak il-qaddej, orrajt illi jagħmillu biċċa xogħol u mbagħad iħalli oħra u ma jagħmilix. Jekk hemm sit u jqabbad il-xi impjegati tiegħu jagħmlu biċċa xogħol iridu jagħmluha kollha, mhux biċċa minnha. Dik mhix ubbidjenza mill-biċċa, l-istess l-ubbidjenza tagħna li Alla, ubbidjenza kompluta. Tkopri kull ma Alla jitlob minna. Mhux għalhekk marihom Ġesu lis-servi qaltilhom kull ma jgħidilkom għamluh. Kull ma komplut, dak kollu li jgħidilkom għamluh. Ukoll l-ubbidjenza li toġob il-Alla hija ubbidjenza kostanti. Jiġifieri mhux ubbidjenza instabbli tiela nieżla skont iċ-ċirkostanzi meta jfettilli daqqa nobdi u daqqa ma nobdix. Le. Ubbidjenza kostanti. Trid tkun tixbaħ in-nar, alright, fuq l-artal, jekk tiftakru, li kellu jibqa' mqabbad fuq u mingħajr qatt ma jintefa'. Dak kien il-kman tal-Alla, qabdu n-nar fuq l-artal fit-tempju u qisu li dak in-nar ma jintefa' qatt. Nar kostanti, ubbidjenza kostanti. U mhux meta jfettillek. Nobdu dejjem il-Alla, dejjem il-Alla. Aħna msejħin nipperseveraw f'ħafna areas vera, perseveraw fit-talb, anka fl-ubbidjenza. Irridu nipperseveraw u nobduh kostantament. Nistgħu ngħidu wkoll li l-ubbidjenza li Alla jitlob minn kull wieħed u waħda minnha trid tkun ubbidjenza fil-pront. Mhux iddum biex tobdi, mhux toqgħod kaxkar saqajk, isek nanna, Alla jgħidlek xi ħaġa u inti ġġiba fit-tul biex tobdih. Alla jridna nobduh fil-pront. Minnu fih. Min isuq ħafna minnkom tgħaddu mit-toroq hemm ħafna tabelli, imma hemm ġewġ tabelli. Waħda hija choose your lane u l-oħra reduce speed. Ħafna drabi, mod speċjali t-tieni waħda, mhix reduce speed, x'ikun hemm? Reduce speed? Reduce speed now, mhux 10 minuti oħra, choose your lane now. Għax inkella jekk ma tagħmilix now is probabbli taqbad triq oħra u tispiċċa min jaf fejn. Obdu lill-Alla now fil-pront l-aħwa u mhux toqgħod kaxkar saqajk. Importanti l-aħwa għaliex l-ubbidjenza ttardjata xi ħadd qal, delayed obedience, l-ubbidjenza ttardjata hija oħt id-diżubbidjenza. Jekk inti ġġiba fit-tul, ħabus probabbli m'intix ħatobdi. Issa tajb li ngħidu li l-ubbidjenza fil-pront hija l-aqwa, però aħjar ubbidjenza ttardjata mhux hekk milli mhux ubbidjenza. Tifhmuni? L-aħjar li tobdi l-Alla fil-pront, però wkoll aħjar tobdih fit-tul milli ma tobdih xejn. Alright, jiġifieri dika importanti ngħiduha. X'jistenna wkoll Alla minnha rigward l-ubbidjenza?
jixtieq li l-ubbidjenza tagħna ħad importanti wkoll tkun ubbidjenza impliċita ngħidula xi ġifieri. Nistgħu ngħidu hekk tifhmu nix ħażin, ubbidjenza għamja. Fis-sens li jien tant nafda lill-Alla, tant nafda li dak li qed jgħid li huwa tajjeb dejjem illi nobdih mingħajr ħafna mistoqsijiet u dibattiti. Din tfisser ubbidjenza impliċita. Jiġifieri avolja jitlob xi ħaġa minni li tidher diffiċli, li tidher impossibbli, li tidher kontra raġuni, avolja jitlob minni xi ħaġa, nobdih xorta waħda. Għall-kmand ta' Ġesu, bħal Pietru jiena nwieġeb għal kelmtek se nkala ġbik u nixħed ix-xibka tiegħi fil-post fejn indika li hu. Avolja nkun ili lejl nistat u ma naqbad xejn. Ubbidjenza impliċita. Ili lejl, imma xed tgħid li jint ħanixħed iġbik hawn. Għax qed tgħid li jint ħanobdik. Ubbidjenza impliċita. Ukoll finalment mhux inqas lill-Alla l-missierna nobduh għaliex inħobbuh. Għalhekk nobdi l-missierien tas-sema għax inħobbu. Ubbidjenza aċċettabbli minn Alla hija animata u motivata mill-imħabba. Kemm hija importanti din. Għax inħobbok mulej. Dik hija l-motivazzjoni. Dik ħadd animali ħattini l-enerġija biex nobdih l-imħabba li jien għandi bejn missier. Mela, biex niġbru dak li għadna. It-tip ta' obbedjenza li jitlob minna Alla, li toġob il-Alla, li tonorah, hija obbedjenza li taqbel mal-Iskrittura, obbedjenza ħilsa u ferħana, devota, ferventi, obbedjenza sinċira, estensiva u kostanti, immedjata u kol animata u motivata mill-imħabba. Waqt li familja kienu miġburin mal-mejda tal-ikel, l-om qalet li tfal dil-ġimgħa għandi sorpriża u għandi rigal sabiħ għal min minnkom jobdi l-iktar. Mhux fer ma qalula tfal, mhux fer f'daqqa waħda, mhux fer ma mhux fer. Żgur il-papa ħajerbaħ. All right, vera maqluba. Imma Alla tajjeb li niftakru illi hemm barkiet pronunzjati mal-obbedjenza u saħtiet għad-diżobbedjenza l-aħwa. Alla jippremja l-obbedjenza tagħna, isemgħu. Sidu qallu proset, il-sir tajjeb u fidil. Kont fidil fi ftit twejjeġ, se naħtrek fuq ħafna. Idħol fil-ferħ ta' sidek. Alla jippremja l-obbedjenza u Alla jikkastiga id-diżobbedjenza. U dak li l-sir li kien jaf ir-rieda ta' sidu ma jkunx ipprepara jew aġixxa skont ir-rieda tiegħu, jkun iflaġellat ħafna. Alla jippremja l-obbedjenza u Alla jikkastiga id-diżobbedjenza. Imma wkoll Alla juri wkoll paċenzja li ma bħala ma dawk illi sinċerament iridu jobdu u mhux jirnexxilhom. Kemm huwa ħsieb ta' komfort dan. Kemm huwa ħsieb ta' komfort. Alla juri sabar fit-tul miegħek jekk kien sinċerament trid tobdih, imma xi raġuni jew oħra mhux jirnexxilek. Ripetutament qed tfalli, trid tobdi ma jirnexxilekx. Alla juri sabar miegħek. U jibqa' jistenna. Għalfejn, mhux biex inti taqta' qalbek, anzi biex ma taqtax qalbek u tibqa' tippersevera. Meta tfalli darba wara oħra u ma tobdix il-Alla taqtax qalbek għax Alla juri sabar fit-tul miegħek biex inti tkompli. Issa kemm bil-grazzja tal-Alla u bl-isforzi tiegħek tasal biex tobdi f'dak li Alla jitlob minnek. Ftit sibijiet biex jgħinuna nobdu għax żgur għandna bżonn l-għajnuna kollha f'din l-erja tal-obbedjenza. L-ewwel nett inkunu konxi, naħseb kultant ninsew u nammettu li fina hemm tendenza u inklinazzjoni naturali għad-diżobbedjenza. Tajjeb di tifhmuha minnu ġenitur
jaf li l-ewwel kelmiet mhux ma l-ewwel kelma li tfal jitalmu x'inhi le. Almenu tfal tiegħi mhux l-ewwel kelma minn tal-ewwel le. Meta nikbru u anke wara nikkonvertu il-bniedem il-qadim jibqa' bdil le. L-ewwel ħaġa li jgħid kif jisma' kmand mingħand Alla. Il-bniedem il-qadim mill-ewwel le ma rridx. Ngħaddu minnha, kunu konxi. Però tinsew qatt ma tisemgħu dik il-le li il-diżobbedjenza l-aħwa dnub kbir, ħafna iktar mill-immaġinaw aħna. Niftakru wkoll li l-kmandamenti ta' Alla kif jgħidilna l-ewwel Ġwanni 5:3 mhumiex gravużi, jiġifieri skabrużi. Il-kmandamenti ta' Alla mhumiex tqal. Naf li hawn minn minnkom jitfixkel fuq di, ma dik hija l-kelma ta' Alla. Jekk nifhmuha nammettu mhumiex gravużi, mhumiex tqal għalina. Ġesu għalilna ħanieħdu wkoll biex nieħdu l-madma tiegħu fuqna. Għaliex il-madma tiegħu faċli u t-tabbija tiegħu ħafifa. Żewġ kelmiet il-madma tal-obbedjenza faċli u ħafif, ejwa fir-realtà. Li nobdu lil Alla mhux biss dover, huwa dover, imma huwa privileġġ l-aħwa. Ħossukom hekk. Alla jagħti kasna. Mhux jista' min ma jkellmekx x'qed jagħmel, jinjorak, mhux hekk? Jien xi ppurtani minnek, għamel li trid, hawn ġenituri sfortunatament hekk. Xi ppurtat m'għamel li trid, taf x'jurik dak imħabba. Jien privileġġjat ukoll li missieri tant iħobbni, tant jagħti kasi, illi kellimni. U tant jixtieq li l-ġid illi jgwidani u jikmandani għamel hekk tagħmilx hekk. Allura ħossukom li mhux biss dover għax huwa dover, imma huwa privileġġ. Onorat li Alla jikmandani u jgħid li għamel hekk, nieħu pjaċir għax qed titini importanza u jgwidani. Ukoll anka din għaqilbu il-mentalità f'dil erja, hemm gwadan mhux telf fl-ubbidjenza. Meta tobdi lil Alla inti tigwadanja mhux titlef. Ikkunsidraw, nistgħu ġibu ħafna eżempji kif il-kmandamenti tal-Alla jiġu jitfit ma' barkiet. Pereżempju, Alla jikmandana nindmu, mhux hekk? Għaliex? Biex jikkanċella dnubna. Biex ineħħi minn fuqna l-ħtija. Għalhekk jgħidlek indem, Alla jikmandana nemmnu pereżempju għalfejn biex jisalvana. U nistgħu nibqgħu sejrin hekk. Il-kmandamenti tal-Alla dejjem jiġu jitfit ma' barkiet. Xaħat qal il-kmandamenti tal-Alla dejjem mazza immarinati ukoll fl-imħabba. Qisu bħal dak is-sultan. Immaġinaw sultan re. Illi sejjaħ wieħed mis-sudditi tiegħu jgħidlu biex imur f'miniera tad-deb ħaffer u jgħidlu wkoll biex id-deb li jsib iżommu għalih. Hekk Alla. Dak li jkmandana mal-kmand tal-Alla aħna dejjem nigwadanjaw. Nobdu u nigwadanjaw. Niftakru wkoll jekk iridu nagħmlu progress fit-taqdis, nispera di x-xewqa kif smajna ftit ilu maġġuri, jekk int trid tinbidel, trid issir tixbaħ aktar il-karattru ta' Sidna Ġesu, ftakru li l-ubbidjenza hija l-ewwel kundizzjoni għall-avvanz spiritwali. Trid tavvanza spiritwalment l-ewwel ħaġa obdi. Trid tixbaħ il-sidek Ġesu, x'kien l-ikel tiegħu jgħidilna li nagħmel rida ta' missieri. Trid tixbaħ il-Ġesu mela jalla l-ikel tiegħek, l-ikel maġġuri tiegħek ikun li tagħmel ir-rida ta' missierek, li tobdieħ. Bekk issir tixbaħ lil Mulej Ġesu. Ejja nagħtu priorità għall-ubbidjenza. La kultant nintilfu fuq ħwejjeġ oħra tajbin u ninsew dan id-dover tant importanti. Nifukaw fuq ħwejjeġ sekondari kultant u ninsew nobdu lil Alla u dak li jitlob minna. Alla jkellmek, forsi permezz tal-qari tal-iskritturi u permezz ta' xi priedka, tinduna tħossa fil-kuxjenza tiegħek Alla jgħixlik u mbagħad tintilef fi ħwejjeġ oħra tajbin. Ikunu forsi f'ħwejjeġ tal-Mulej ukoll. Priorità. Dak li Alla jitlob minnek għatih priorità. Priorità fuq affarijiet tajbin imma sekondarji. X'qal Luteru? Nippreferi aktarx nobdi lil Alla milli naħdem il-mirakli.
Nippreferi nobdi lill-Alla ħajt milli kompli għajn is-sentenza. Nippreferi nobdi lill-Alla. L-ubbidjenza tiegħi priorità. Imbagħad jekk hemm ħaġa li żgur ma nistgħux ngħaddu mingħajrha, jekk irridu nobdu hija l-bżonn li nimploraw nitolbu l-għajnuna tal-Ispiritu Santu. Jekk inti trid tobdi, trid vera tobdi lill-Alla bil-modi li semmejna, trid timplora, titkarrab u titlob l-għajnuna tal-Ispiritu Santu biex jgħinek tobdi. Santu Agustin jgħid, mingħajr l-Ispiritu la nistgħu nħobbu lill-Alla u lanqas inżommu l-kmandamenti tiegħu. Impossibbli. Jekk tiddeċidi ħanobdi lill-Alla u tinsa, tipprova tobdi lill-Alla biss bl-isforzi tiegħek li rridu jkunu wkoll, mhix ħajnexxielek. Tobdi lill-Alla bl-isforzi imma bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. L-aħwa l-Ispiritu Santu jagħmel l-ubbidjenza tagħna possibbli u pjaċevoli u anke jagħmel aktar faċli. Alright, jekk il-kalamita tixbed il-ħadida, mhux diffiċli bil-ħadida biex tiċċaqlaq, mhux hekk? Hekk. Jekk l-Ispiritu Santu jonfoħ ir-riħ tiegħu fil-qluħ tad-dajsa tagħna, ħajkun iktar faċli biex imbaħru fuq il-baħar tal-ubbidjenza. Bżonn li timploraw u nimploraw l-għajnuna tal-Ispiritu Santu. X'wieħed Alla? Jiena nqiegħed l-Ispiritu tiegħi ġewwa fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u tħarsu l-ordinanzi tiegħi u tagħmluhom. Dil-weda għalik u għalija, għal kull Kristjan. Għaliex? L-Ispiritu tiegħu ġewwa fina. U nagħmel għax hemm l-Ispiritu fina li nimxu skont il-kmandamenti tiegħu, inħarsu l-ordinanzi tiegħu u nagħmluhom. Missa mhux tinkoraġġina din. Jalla dil-weda tinkoraġġik. U wkoll poġġiha f'talba. Qabad dil-weda u itlobilu lill-Alla. Int li tajt l-Ispirtu, u mela allura għal għandi l-Ispirtu, għamel li jgħidi nimxi u nobdi mandamenti u l-ordinanzi tiegħek. Dawwar dil-weda f'talba, issupplika permezz ta' dil-weda. L-aħwa, nixtieq dal-għodu nimmotivakom, kull wieħed u waħda minnkom, miż-żgħar għal-kbar minn dawk li forsi ilkom Kristjani snin għal dawk li ilkom ftit ta' żmien għadkom Kristjani trabi. Nixtieq nimmotivakom għall-ubbidjenza isħaħ. Qiegħda fejn qiegħda l-ubbidjenza tagħkom nixtieq nimmotivakom għall-ubbidjenza isħaħ. Lil-muli Alla għad tajdulu le. Al kontrarju, jalla l-motto ta' ħajjitkom ikun Iva, Sid. Għad le, ma Iva, Sid. Ejju nagħmlu ftit momenti ta' skiet u nitolbu l-Alla biex permezz tal-Ispiritu tiegħu wkoll issa jkompli dik il-kelma iniżżilha l-eruq fil-ħajja tagħna u jkellimna b'mod personali. Ta' mbagħad nistgħu nresqu t-talbiet tagħna lill-Alla.